Juventus Club vera mor bil-Kirkara, Atalanta wieħed, Juventus wieħed, għandna Manuel Paul hawnhekk. Paul, il-kumment ġenerali tiegħek fuq il-logħba li rajna llejla. Le, logħba bilanċjata, nemmen li kienet logħba li l-Juventus ma ffordjawx jitilfu. Kienet logħba bej żewġ timijiet li din jiġġieldu għal opposti, ġifieri jekk nara jiena mill-opinjoni tiegħi ma nemmenx li l-Juventus f'sitwazzjoni li jieħdu li jalla joħduha. Imma kienet logħba bilanċjata li nemmen li l-Juventus ma ffordjawx jitilfu. Eżatt, naqbel miegħek. Kien drol ġustali. Ekkolek, kien għal-ħares ma ħarġ broja, eżatt. Paul, nafu li illum l-ewwel darba ġejt il-klabb inti hawnhekk. X'tgħidilna fuq l-atmosfera li rajt hawnhekk? Le, atmosfera, ma stennejtix. Jidher li huwa klabb immexxi vera professjonali. Ħankun sinċerri, kienet esperjenza ġejt l-ewwel darba u hekk mhux ħadkun l-aħħar darba. U ħanħeġġeġ nifhra biex jerġgħu jiġu. U xogħġbok iktar xlaqtek forsi l-iktar. L-atmosfera per eżempju x'inġil gol ta' dro, dik l-atmosfera vera kienet sabiħa. U konti qed nistenna dro, fil-fatt kan il-mowbel f'idejja x'konti qed nistenna dro jiġi. Konti qed nistenna dro jiġi biex għax per eżempju dal-ħaw xogħol li ġebni hawnhekk għalli xin jifludjaw, per eżempju jifludjaw li Juventus kien atmosfera vera sabiħa. U dak il-moment, per eżempju xin jiena wieħed mill-favoriti tiegħi, hekk hemm żewġ projekt favoriti tiegħi fil-tim tal-Juventus huma Dybala u Quadrado. X'in daħal Quadrado nemmen li kien ġej il-gol ta' dro. Għax bil-mowbel f'idejja biex nara l-atmosfera tal-klabb x'għad tkun hekk jistorjaw l-Juventus. Batta lajf u kienet esperjenza sabiħa. Forse l-aħħar appell tiegħek għal minn għadu qatt ma ġie hawnhekk. Ejja, jiena nemmen li għandkom tippruvaw. Jiena l-ewwel esperjenza tiegħi kif għattilkom mhux ħadkun l-aħħar darba, ejjew għax tieħdu pjaċir żgur. Grazzi. Grazzi ħafna Paul, grazzi tal-ġejtu. Thank you lilkom. Thank you lilkom u keep it up. Grazzi. Aħna rawkom id-darba jmiss, grazzi ħafna.